1851 dan huwa l-ammont ta' żgħażagħ li s-sena li għaddiet gawdew mill-benefiċċji tal-programm Garanzija Żgħażagħ. Din is-sena huwa stmat li n-numru ta' żgħażagħ li jirrikorru għal dan il-programm jitlaq għal 3000. Din hija opportunità li toffri taħriġ u esperjenza fuq il-post tax-xogħol liż-żgħażagħ. S'issa huma aktar minn 150 il-kumpaniji li qed joffru li jħarġu lill-istudenti permezz ta' esperjenza fuq il-post tax-xogħol, b'uħud qed joffru saħansitra sa 50 opportunità ta' taħriġ. Fi żjara fil-kumpanija Malta Post, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru l-Edukazzjoni u t-Taħriġ Evarist Bartolo iltaqgħu ma' 16 il-żagħżugħ u żagħżugħa li qed jirċievu t-taħriġ f'din il-kumpanija. Fjajdu x-xogħol wasal mort tal-ġisem, ġifieri dan il-fatt li ngħatajna din l-opportunità mill-Gvern hija inizjattiva tajba, anke l-fatt li jippreparak għad-dinja tax-xogħol, anke l-fatt li titgħallem kif iġib ruħek fuq il-post tax-xogħol. Pensa pożittiva u dejjem titgħallem iżjed. Le, ovvjament nippreferi hekk għax almenu dejjem tajt għandek xi ħaġa għaddejju ma tibqax dipendenti dejjem fuq il-familja xi mument jew ieħor mhux seqgħu miegħek jiġifieri taħseb għal rasek li jkollok xogħol fiss dejjem aħjar. Il-Prim Ministru sostna li żjara lil dawn iż-żgħażagħ hija turija ċara tas-suċċess tal-programm li qed joffri futur aħjar għaż-żgħażagħ li ma jkomplux jattendu l-iskola. Qegħdin naħseb twassal għal ċertu riżultati ma naħsibx iridu nkunu kuntenti, naħseb li t-trend fit-tul ħadd tkun waħda illi ħatati aktar riżultati. Fost oħrajn imma diġà nkiseb ir-riżultat illi meta tħassar terz tal-qatt fost iż-żgħażagħ bis-sena għalija huwa riżultat konkret ħafna. Il-Ministru Evarist Bartolo sostna li pajjiżna jrid jasal f'sitwazzjoni fejn iż-żgħażagħ kollha ikunu okkupati fl-edukazzjoni jew fit-taħriġ jew fuq il-post tax-xogħol biex b'hekk kulħadd ikollu tama għal futur aħjar.